Kienu salvati 12 immigrant wara li d-dajsa li kienu fuqha erqet fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt. Il-persuni kienu salvati madwar 300 mil nawtiku fix-xlokk ta' Malta. Il-ħidma li ilha għaddejja għal diversi sigħat qed tkun ikkoordinata miċ-Ċentru tal-Operazzjonijiet tal-Forzi Armati ta' Malta. Kollox beda wara l-vapur AMS Pegasus lemaħ żewġ persuni fil-baħar li wara li ttelgħu abbord qalu li kienu fuq dajsa bi 30 persuna li għerqet. Iċ-Ċentru Malti ta' Koordinazzjoni ta' Salvataġġ iddevja numru ta' vapuri li kienu fil-qrib u bdiet tfittxija fiż-żona biex jinstabu iżjed persuni. Waqt il-ħidma ta' salvataġġ kienu rikoverati żewġ stisma li se jiddaħħlu Malta għal ħabta tas-satejn tal-ħadd filgħodu. Il-Gwardja tal-Kosta Taljana qed tassisti wkoll fil-ħidma. Ajruplan Taljan innota grupp ta' persuni fil-baħar u tefa' ċattra biex jgħin lill-istess nies. Dan il-grupp li kien magħmul minn 7 persuni, 2 minnhom tfal, ittella fuq bastiment li kien qiegħed jassisti fiż-żona. Huma kellhom bżonn urġenti ta' assistenza medika u għaldaqstant ittieħdu lejn Kreta flimkien ma' żewġ persuni l-oħra minħabba li kien l-iżjed pajjiż sikur fil-viċin. Matul is-sibt kienu salvati 3 immigranti oħra li huma mistennija jiddaħħlu Malta l ħadd. In-nies li salvaw qed jgħidu li d-dajsa li kienu fuqha erqet wara li vapur ieħor daħal ġo fihom. Waqt l-operazzjoni kienu nnotati numru ta' irtsma madankollu il-prijorità kienet li jkunu salvati n-nies.